It-28 ta' Diċembru tal-1977, 45 sena ilu, jibqa' mmarkat bħala ġurnata sewda fl-istorja ta' pajjiżna. Kerin Grech, tfajla ta' 15-il sena u bint it-tabib Edwin Grech, inqatlet innoċentament permezz ta' ittra bomba. Każ li baqa' ma ġiex solvut sal-ġurnata tal-lum bil-qorti tiddikjarah bħala qtil politiku. F'dan iż-żmien f'pajjiżna kien għaddej l-istrajk tat-tobba li l-professur Edwin Grech ma mexiex miegħu u baqa' jagħti servizz lill-pazjenti. Fi żmien ta' festi fid-dar tiegħu il-professur Grech irċieva pakkett imgeżwer f'karta tar-regali tal-miliet. Hawnhekk kienet Kerin li fetet il-pakkett u ftit wara l-bomba li kien hemm splodiet. It-tfajla ta' 15-il sena ttieħdet l-isptar San Luqa iżda sfortunatament mietet ftit wara. Waqt li ngħatat l-aħħar tislima lil Kerin, l-Arċisqof ta' dak iż-żmien, Monsinjur Mikil Gonzi, iddeskriva dan il-qtil bħala l-ewwel attakk terroristiku f'Malta. Dakinhar tal-qtil ta' Kerin Grech, it-tabib Paul Ketkuti Karwana kien irċieva wkoll pakkett bitra bomba, iżda fortunatament din ma ħaditx.